Il-Prim Ministru u l-Kap tal-Oppożizzjoni kienu fost dawk li ġew nominati għall-ALS Ice Bucket Challenge. Din l-isfida tal-Ice Bucket nbdiet bilan li tinħolloq kuxjenza dwar il-kundizzjoni tal-ALS Amyotrophic Lateral Sclerosis u jinġabru fondi għall-istess kawża. L-idea kienet li jew tieħu tixriba jew tagħti donazzjoni, iżda ħafna qegħdin jagħmluhom it-tnejn. Hekk għamel il-Prim Ministru Joseph Muscat li kif jgħidu kien sport u ma ddejjaqx minn daqsxejn ilma kiesa. Ministru tal-ilma x'press li ħadd tkun ilma importanti li jkunu responsabbli għal dan kollu. Il-mi ħan nomina ngħidilkom wara. Ġifieri issa fidejk. Grazzi. Sodisfazzjon kbir, Prim Ministru. Il-mod. Kol ċawet fajt ħafna mal-art ukoll. Minnaħat jew il-Prim Ministru Muscat innomina din l-isfida lill-edituri ta' Times of Malta u l-Malta Today u lill-Ministru Mizzi. Ħadet tixriba wkoll il-President tar-Repubblika Marie-Louise Colero Preca dan wara laqgħa ma' rappreżentanti tal-istudenti. Kien hemm ħafna li f'pajjiżna laqgħu din l-isfida. U bilħaq, il-Kap tal-Oppożizzjoni Simon Busuttil astjena u minflok ta' donazzjoni.